Hekk kif daħlet fis-seħħ il-liġi l-ġdida tal-kunjomijiet, 6 koppji għażlu li jżommu l-kunjom tal-mara. ċifri li kiseb One News mill-Aġenzija Identity Malta juru wkoll li minn total ta' 2536 matul l-2018 kienu biss 6 irġiel li jażlu li jieħdu l-kunjom tas-sieħba jew tas-sieħeb, filwaqt li 242 koppja ikkumbinaw il-kunjomijiet tagħhom. Dwar dan tkellimna ma' Vince Ledin, Senior Manager fiħdan Identity Malta. Bażikament aħna kellna 2635 applikazzjoni għaż-żwieġ, 6 minn nies iddeċidew li jieħdu l-kuljum tal-mara jew tal-partner l-oħra, u kellna 242 żwieġ li bażikament il-kuljomijiet ittieħdu it-tnejn li huma. Is-Sur Sledin qal li wara li tittieħed deċiżjoni, il-koppja tiddikjara x'kun jom se jingħata lill-familja u lill-ulied. Bażikament jintażel il-family dak li jgħidulu family name, jekk il-kuljomijiet ikunu differenti, il-koppja tiddeċiedi a family name li daka jittieħed għall-atfal. B'reazzjoni għal din l-istatistika, il-Kummissarju għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza Rini Lajviera li ħadmet għal din il-bidla fil-liġi qalet li l-bidla kienet motivata mid-dħul tal-liġi tal-ugwaljanza. Meta rajna li daħal is-same-sex couples u żwieġ għal same-sex couples, allura iktar ġi jagħmel sens illi ikun hemm din l-għażla, bażikament allura mbagħad in-nisa u r-ġiel kemm jekk huma heterosessuali, kemm jekk huma tal-istess sess jistgħu jagħmlu l-għażliet tagħhom. Irrimarkat li din il-liġi qed issalva wkoll kunjomijiet antiki Maltin li jistgħu jispiċċaw għal kollox u dan irrelevanti mis-sess tal-persuna. Daw l-aħħar snin iktar u iktar inbidlu u ntilfu kuljomijiet u hija għajb illi aħna parti mill-kultura tagħna tkun qed tintilef, hija tajjeb li n-nies ikunu konxi minna di ħalli nżommu iktar barra l-gwaljanza, ovvjament għax għandna dik hija l-prijorità tagħna, imma anki l-aspett ta' kultura tagħna jibqa' hemm għax huwa parti il-kuljomijiet tagħna ma parti minn aħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.